Tajb illum imisna naqraw Salm 5, din is-sensiela qasira qegħdin nagħmlu fuq is-Salmi Salm 5 għad-direttur tal-kor għall-akkumpanjament tal-flawt Salm ta' David. U niftakru li dawn il-salmi huma proprjament kanzunetti, għanjiet li kienu jintużaw fit-tempju, kienu jkantawhom, kien hemm il-korijiet apposta li organizza David bħala tifħir lil Alla. Ħafna minnhom huma talb ta' petizzjoni ta' David huma sikwit anke imħalta b'meditazzjoni. Qed jirrifletti fuq Alla, fuq il-qagħda tiegħu u fl-istess ħin anke jitlob lil Alla. Inaqra flimkien. Għati widen għall-kliem Sit, ikkonsidra l-krib tiegħi. Għati każ il-ħoss tal-għajta tiegħi għall-għajnuna, sultan tiegħi u Alla tiegħi. Għax lilek jiena nitlob. Filgħodu Sit int se tisma' leħni. Filgħodu se nordna t-talba tiegħi lilek u nassess bil-ħerqa. Għax int m'intix Alla li tieħu pjaċir bil-kattiferija. Ebda ħażen ma jagħmar miegħek. Il-faħħarin mhumiex se jieqfu quddiem għajnejk. Int tobgħod il dawk kollha li jagħmlu l-inikwità jew il-ħażen. Int teqret lil dawk li tkellmu l-falsità. Is-Sit jabborrixxi jew jobgħod ħafna lill-bniedem tad-dmija u l-ingann. Iżda nkwantu jien bl-imħabba soda u abbondanti tiegħek se nidħol f'darek. Fit-tempju mqaddes tiegħek semmil bil-biżalejk. Sit, mexxini fil-ħaq tiegħek minħabba l-edewwa tiegħi. Għamil l-modija tiegħek dritta qudiemi għax m'hemm xejn affidabbli fuq fommhom. Il-parti ġewwiena tagħhom hija l-qirda nfisha. Il-gerżuma tagħhom hi qabar miftuħ. Imelsu bil-sienhom. Żommhom bħala ħatja u Alla. Ħajjaqgħu bl-intriċċi tagħhom stess. Fil-multitudni tat-trasgressjonijiet tagħhom jew tad-dnubiet tagħhom u għaddabhom il-barra għax huma ribellużi kontra tiegħek. Iżda ħalli dawk kollha li jfittxu refuġju fik jitennew. Ħajjannu dejjem bil-ferħ u Alla tkenninhom sabiex dawk li jħobbu lill-ismek jeżultaw fik. Għax huwa int li tbierek lil bniedem ġust Sit iddawru bil-favur bħalli kieku b'tarka. Amen. U missier ningrazzjawk talli tajtna dan il-privileġġ għoli. Għajla nistgħu nifhmu il-barka tremenda li inti tajtna li skont il-provvidenza tiegħek semmajtilna l-kelma tiegħek, kelma ta' faraġġ, kelma ta' tama, kelma li bija inti dawartna mill-ħażen għall-ġustizzja, mid-dlam għad-dawl, mid-disprament għal speranza fik. U inti Alla li ma tiddeżappuntax, Alla li tagħti bl-irfus skont il-ġenerożità u t-tieba tiegħek il dawk kollha li fitxuk. Għamilna mulej dan il-tip ta' nies fit-tiexa tiegħek. Nies illi kuljum nkunu mixtieqa li nersqu lejk sabiex fix-xirka miegħek inkunu aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Nitolbuk mulej ukoll biex tagħtina fehma tajba f'din il-talba li ta' David sabiex ukoll namlu għat-talba tagħna. U dan tolbuh għal ġieħu l-glorja ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. L-aħwa llum għandna talba ta' David għal protezzjoni u tmexxija. David iħoss skont iċ-ċirkostanzi tiegħu li hemm bżonn li Alla jipproteġih, iħarsu mill-edewwa u wkoll immexxih skont il-ġustizzja tiegħu, immexxih f'għajxien ġust. Żewġ barkiet illi huma indispensabbli għalina ġvera. Ma nistgħux ngħaddu mingħajr ma Alla jkun it-tarka tagħna u mingħajr ma hu imexxina. Għaliex il-mogħdija tal-bniedem mhix fih innifsu biex aħna mmexxu l-passi tagħna. Maħniex għorrief biżżejjed, anzi, il-Bibja tiddeskrivi l-bniedem mingħajr Alla bħala iblaħ, bħala stupidu, bħala bima illi m'għandux raġuni.
Għandna bżonn lill-Alla li ħalaqna biex iva ikunu li imexxina fil-modja tiegħu. Aktar u aktar meta bħal David ħafna drabi nsibu ruħna xi ftit jew wisq imħabta, persegwitati, in-nies illi suppost ħobbuna ma jifhmuniex minħabba il-fidi tagħna, minħabba li għandna prioritajiet li huma m'għandhomx. Wara jinħoloq dak il-konflitt minn ma rridu. Ġesu jgħid li għad-disċipli tiegħu l-edewwa tiegħu ikunu n-nies ta' daru stess. U xi ftit jew wisq din għaddejna minnha u x'vera. Anke ħbib tagħna jista' jkun tlifnihom jew anke ħarsu lejna dik il-ħarsa mistifikata għaliex qed iġibu ruħhom hekk. X'ġaralhom dan nies. Din tas-sens ta' jew anke r-realtà ta' persekuzzjoni David għadda minnha b'mod qalil għal tul ta' żmien rridu nkunu nafu kif se nittekiljawha. Ma nistgħux ndaħlu rasna fir-ramel li rridu nkunu realisti li qegħdin ngħixu f'did-dinja Alla qiegħed jistabbilixxi s-saltna tiegħu, però did-dinja hija avversiva għal Alla. U allura rridu kontinwament nfittxu l-għajnuna u l-gwida tiegħu. David Alla lil David taħ grazzja li jkun li juża il-mezz imbierek tat-talb. It-talb huwa wieħed minn dawk il-mezzi ta' grazzja. Insemmuhom sikwit il-mezzi tal-grazzja. Anke sa l-erba li għaddew x'vera. L-għajnuniet jew l-għodda li Alla jtina biex nirnexxu bħala Kristjani. Bħala uliedu li qegħdin ngħixu f'territorju frustier, id-dinja mhix pajjiżna, tajjeb qegħdin nfittxu pajjiż aħjar wieħed tas-sema. U allura sakemm għaddejjin minn din l-art frustiera rridu nużaw il-mezzi tal-grazzja. Hemm diversi, però prinċipalment tnejn. Il-talb u l-qari tal-Iskrittura. Kristjan illi jirnexxi, Kristjan tal-affari tiegħu, kuljum jagħmilha premura illi jiftaħ żewġ affarijiet. Jiftaħ il-Bibja u jiftaħ qalbu Alla. Jiftaħ il-Bibja biex jisma' Alla x'qiegħed jgħidlu u allura jaqra b'mod meditattiv, mhux maġġel kif naqraw gazzetta jew imma li inħallu nagħtu l-okkażjoni lil Alla biex iva jolqot imiss il-kuxjenza tagħna ħalli l-qari tagħna aħjar ikun fil-qosor però ta' kwalità. Biex il-ħaġa li Alla jrid jikkonvinċina minna attwalment nirrealizzawha u nfittxu li nbidlu. U allura tinqala fina din il-ħtieġa jeħtieġ li jiena navvanza l-qudiem. X'ħanagħmel? Ħaniftaħ qalbi Alla. Għax naf li fiha nnifsi m'għandix ħila. U lanqas għandi qawwa morali biex ninbidel. Kemm il-darba naqgħu fl-Iskrittura irrestawrana u mulej u aħna nkunu rrestawrati. Fejjaqna u aħna nkunu mfejqa. Dawwarna lejk u aħna nduru. Ninsabu dipendenti allura għal kollox fuq Alla l-imbierek. Tajjeb, mela, iftaħ il-Bibja kuljum, iftaħ qalbek ma' Alla kuljum. Għandek traffiku li għaddej żewġ naħat. Alla se jkellmek int se tkellmu lura. Relazzjoni, kwalunkwa relazzjoni. Sew fil-familja, sew bejn il-ħbieb, kollegu fil-post tax-xogħol. Meta inti tagħmilha ma' nies oħra, għandek bżonn int tkellem lilu u turih xemm f'qalbek u wkoll ikellem lilek. U hekk tifhmu aħjar xulxin, issiru aktar ħbieb, tiftehmu aħjar. U l-ħajja Kristjana xejn inqas minn hekk. Hemm bżonn illi iva dawn iż-żewġ affarijiet jinfettu. Iftaħ il-Bibja kuljum. Ħalli Alla jkellek. Iftaħ qalbek Alla. Tajjeb, wieġeb għal dak li jkun qiegħed jgħidlek. David jiftaħ is-san tiegħu billi jgħidlu għati widen għal kliem Josit. Ikkonsidra il-krib tiegħi
Għati każ il-ħoss tal-għajta tiegħi għall-għajnuna. Kull darba s-salmi, kull darba b'mod persistenti għal 150 kapitlu, tajjeb b'xi mod jew ieħor iridu jikkonvinċuna il-priorità, l-importanza fondamentali tat-talb. Illi aħna nirrikorru għand Alla, illi aħna nduru lejh. Jiena se nara fil-li għandi fidi ġenwina, jekk bija jiena sibt lil Alla, nafu kif irrivela ruħ fl-iskrittura, mhux Alla kif nimmaġinah jien, jew kif joġob li ma kif attwalment hu, kif wera li hu nnifsu li hu fl-iskrittura mqazza. U wkoll kemm għandi ħerqa, kemm għandi xenqa fija nnifsi illi ngawdih minn ġurnata għall-oħra. Alla mhux għall-okkażjoni, imma Alla li namru taħt id-dell ta' ġwenħajh. Kontinwament li nfittxu il-protezzjoni tiegħu. Il-bniedem mingħajr Alla u anqas mix-xejn. Mingħajr Alla ikun aħjar li kieku ma twelid qatt. Għax m'hemmx tama għalik tinsab mingħajr ħajja spiritwali. Bil-banda l-oħra l-Kristjan jaraf illi dan huwa l-ogħla privileġġ li għandu, li jista' jimxi malla kuljum qudiemu fl-umiltà u jagħmel ir-rieda tiegħu. U allura ma nistgħux nkunu sodisfatti b'anqas b'livell anqas minn hekk. Kuljum b'dixxiplina fuqna nfusna, tajjeb irrid nitenna, nitaxxa b'dak li għandu x'jgħid li Alla, niftakru Salmu wieħed, tajjeb il-bniedem ħieni, il-bniedem imbierek u dak li lejlu nar jimmedita fuq il-liġi tas-sit. Ħalli l-ruħu tixxappab fija biex dik il-liġi taffetwaħ, isir ħobba. Pal-Apostlu Pawlu ikun kapaċi jgħidina naf li l-liġi talla hija qaddisa, ġusta u tajba. Iva hemm dik il-battalja fina nfusna, ħafna drabi il-fdal tad-dnub tagħna, kważi mhux iġelna imma iħajjarna kontu għamil biex nagħmlu l-kontra. Nafu li l-liġi tal-Alla hija tajba, nitħennew fija, nieħdu pjaċir fija, nafu li jaqblinna li nobduha, nafu li nkunu qegħdin nagħtu glorja l-Alla meta nobduha mill-qalb, u frattant mhux dejjem jirnexxielna. Frattant din il-battalja trid tibqa' għaddejja. U aktar ma nimmaturaw fil-fidi, aktar ma navviċinaw li Alla, din il-battalja sir aktar reali. Aktar nibdew nirrealizzaw kemm dan huwa minnu. David kien jaf minħabba l-fedeltà tiegħu li Alla, tajjeb illi l-għadwa tan-nies ta' madwaru kontra tiegħu, tajjeb, u allura David sab il-refuġju tiegħu f'Alla. Il-talb tagħna m'għandux ikun talb formali illi għamilt ftit minuti titlob biex ta' parsi tlabt. Dak huwa daħ fil-wiċċ. Ninnotaw David għati każ il-ħoss tal-għajta tiegħi għall-għajnuna. Meta talab il-Alla, David kien qed jippretendi, qed jistenna li Alla fit-tjubitu iva se jonora il-talba tiegħu. Rridu nirrealizzaw l b'konvinzjoni fil-qalb illi il-komunikazzjoni tiegħi ma' Alla hija indispensabbli. Hija indispensabbli. Il-regressjoni, ħammorru lura fil-fida, ħanibirdu l-ewwel sinjal dejjem ikun in-nuqqas ta' talb. Il-talb jibda josfor, jibda jonqos, jiġi fix-xejn. Hemmhekk għandna l-ewwel sinjal ta' allarm. Meta nkun qegħdin nittraskuraw it-talb għax it-talb huwa indispensabbli u vitali għas-saħħa ta' ruħna. Il-kwalità tat-talb tiegħi juri x'jien u fejn wasalt. Qiegħed nitlob il-Alla b'dan il-mod, David talbu b'mod li bħalli kieku mulle jekk ma tkunx int allura m'hemmx speranza għalija. Kien qiegħed imil kompletament fuq Alla omnipotenti. U kien konxu wkoll meta talab kien konxu lil min qiegħed jindirizza. Issa jaħlu sultan tiegħi
u Alla tiegħi. Hemm rabta u relazzjoni personali. Sultan tiegħi. Għal David Alla ma kienx imbiet, ma kien personali. Jekk anke naqraw Psalm 18 issa jaħlu omulejna ħobbok għax inti l-blata tiegħi, il-fortizza tiegħi, il-qawwa tiegħi, ir-refuġju tiegħi, il-ħin kollu tiegħi. Alla minna tiegħu. Alla xtrana bi prezz imprezzabbli id-dem ta' Kristu u iva. Għanna narfu li meta nersqu li Alla, id nersqu li missier, pero li huwa wkoll sultan tiegħi u Alla tiegħi. Għax lilek jiena nitlob jgħidlu, lilek jiena nitlob. Dejjem il-Bibja dejjem tassumi li t-talb aċċettabbli u indirizzat dejjem u bla ebda eċċezzjoni lill-Alla waħdu. Lill-Alla waħdu. Tisbet ninnotaw allura matul l-iswa tal-Knisja kemm il-Kristjaneżmu hawnhekk mar il-baħar. Mar il-baħar. Nies li pretendu li huma insara x'qegħdin jagħmlu? Qegħdin ifittxu li jtolbu lill-qaddisin, lill-anġli, meta l-Bibja tikkundanna din il-prattika u dejjem tgħidilna it-talb għandu jsir lill-Alla waħdu. Għaliex Alla waħdu huwa omniscienti, Alla waħdu ħaqqu l-qima u d-devozzjoni tagħna. Tajjeb, David jgħidu għax lilek, b'implikazzjoni lilek u mhux il-ħadd ieħor jiena nitlob. L-Iskrittura tirrikmanda talb lill-Alla u mhux lil xi ħadd ieħor. Ninnotaw ukoll mbagħad il-prijorità li David jagħti lit-talb. Vers 3. Filgħodu osit int se tisma' leħni. Filgħodu osit int se tisma' leħni. David jaf illi kull ġurnata ma' kull sebħ, ma' kull tluħ tax-xemx, ma li stembaħ mir-raqda tiegħu ħajibda l-ġurnata tiegħu, David irid illi jibdija Alla. Jibdija Alla. Jekk maħniex qegħdin nagħmlu hekk, ejjew nfittxu li nagħmlu hekk. Nistgħu ndaħlu drawwiet ġodda fil-mixja tagħna. Filgħodu osit int se tisma' leħni. Drabi oħra jgħidlu filgħodu fl-għaxija. F'Salm 119 7 darbit kuljum jiena nitolbok. Ġifieri, però minn filgħodu qed turi illi l-Alla trid tagħtih il-ħin kwalitattiv tiegħek. Filgħodu meta għadna friski, meta għadna mimlin enerġija, lesta biex nibdew, Alla huwa priorità għalina. Mhux ta' żejt u n-nies, mhux niftakru fih fl-għaxija b'mod każwali. Filgħodu osit int se tisma' leħni. Ibda il-jum tiegħek miegħu sabiex tkompli miegħu. Nifhmu għadin? Ibda miegħu biex tkompli miegħu. Għaliex għax imbagħad matul il-ġurnata se tibda dieħla l-bżulija, tibda dieħla t-gerfix, it-taħwit, l-impenji, u faċilment nintilfu, faċilment ninġarru mal-kurrent tad-dinja. U nispiċċaw nġibu ruħna bħal nies mitlufa. Naħdmu bl-enerġija nattiva tagħna. Meta nafu bħalma talab Mose osit stabilixxi emili dejna, iva, emili dejna stabilixxi. Jekk Alla ma jbirik xogħolna li nagħmlu tul ġurnata, matul ġurnata twila, dak ix-xogħol jisfa fix-xejn. Priorità wkoll il-konfidenza illi David kellu f'Alla. Filgħodu osit int se tisma' leħni. David huwa fiduċjuż, jaf illi Alla għandu id-dneħ miftuħa għat-talba tal-fidili tiegħu. La darba David qed jitlob lill-Alla l-ħaj, il-kreatur tas-sema u l-art. U mhux lil xi idolu tal-ġebel jew tal-injam kif kienu jagħmlu l-ġnus ta' madwar Iżrael. L-Amonin u l-Filistin u l-Moabbin, ġnus pagani li kellhom l-allat tagħhom. David qed jgħidu int se tisma' leħni. Il-Bibja mhux biss tikkritika ma twaqqaħ ċajt l-idolatrija. Mhux biss tikkondanna l-idolatrija.
imma tiżżuffjetta bl-idolatrija. Salm 115 pereżempju jgħid Alla tagħna mhux bħal allat tal-ġnus. Dawk għandhom għajnejn u ma jarawx, għandhom widnejn u ma jisimgħux, għandhom ħalq u ma jitkellmux, għandhom idejn u ma jħossux, għandhom saqajn u ma jimxux. Alla tagħna u Alla l-ħaj. U David bir-raġun qed jgħidlu int se tisma' leħni. Alla li forma l-widna tagħna mhux kapaċi jisma'. Dil konfidenza rridu nitolbu l-Ispiritu Sant biex jagħtijilna. Li meta ħanersqu Alla huwa ħerqan biex iwieġeb it-talb tagħna. Ukoll David talab bid-dixxiplina. Dixxiplina fil-għodu se nordna t-talba tiegħi lilek u nassess bil-ħerqa. Se nordna it-talba tiegħi. L-istampa hawnhekk hija bħal is-saċerdoti fit-tabernaklu kienu meta jagħmlu sakrifiċċju tal-bejjem kienu għattaw il-biċċiet u jirranġaw fuq l-artal biex jinħaraq dak is-sakrifiċċju. U David għallu qed ipenġi t-talb tiegħu bħala sakrifiċċju b'riħa tfuħ preżentata quddiem Alla. Se nordna it-talba tiegħek u nassess bil-ħerqa. David se jitlob mulej, ipproteġini mill-edewa tiegħi, mulej mexxini fit-tieba tiegħek. U se jistenna illi Alla ta' bil-ħaq mhux se jiddiżappuntaħ. Wieħed kittieb Carson jgħid Alla inqas interessat filli jwieġeb il-mistoqsijiet tagħna milli f'affarijiet oħra. Irid jassigura il-lealtà tagħna lejh, il-lealtà tagħna lejh kemm aħna lesti li nimxu miegħu minn ġurnata l-oħra, jistabbilixxi l-fidi tagħna u jrawwem fina xewqa qawwija għal dussija. Alla jrid qed jgħid jistabbilixxi l-fidi tagħna. Fidi tagħna m'hemm ebda dubju tkun stabbilita bit-talb. It-talb huwa l-aqwa espressjoni ta' fidi. L-aqwa espressjoni ta' fidi. Qed turi li inti taf Alla meta titolb. Mill-banda l-oħra. Għabek għandna kuntrast issa għandna l-abjad missa l-iswed. Alla fil-waqt li hu pjaċir blajta ta' wliedu neċessarjament jiġġudika l-edewwa imwebsa tiegħu. Iva. Nies li mhumiex imwielda mill-ġdid xi ftit jew wisqu ma' edewwa Alla. Vers 4 u 5. Għax int m'intix Alla li tieħu pjaċir bil-kattiverija. Ebda ħażen ma jgħammar miegħek. Il-faħħarin mhumiex se jieqfu quddiem għajnejk. Int tobgħod il-dawk kollha li jagħmlu n-nikkwità. Int teqret il-dawk li tkellmu l-falsità. Is-sit jabborrixxi, jistmerr lill-bniedem tad-dmija u l-ingann. Ejja ma narbux bil-kliem. Il-Bibbja tiġba tgħidilna li Alla jobgħod il-ħsiena. U jisna torox aħna jew hom li ma naċċettawha din. Alla jħobbna fi Kristu. Alla jħobb il-uliedu illi huma mwielda minn ġdid u mdaħla fis-saltna tiegħu. Alla ma jħux pjaċir bl-imġiba tan-nies ħżiena illi bemilhom u ħsibijietom huma kontra tiegħu, huma avversivi għalih. Innotaw il-lingwaġġ qalil li qed jużaw, inti ma tieħux pjaċir bil-kattiverija. Int tobgħod teqret u tabborrixxi. Ma kliem emottivi ħafna. Mhumiex neutrali dawn, huma kliem li juruna id-dispożizzjoni tagħha lejn bniedem imwebbes fid-dnub. Għall-grazzja tagħha din mhix il-qagħda tagħna. Għalkemm għad tfadal battalja x'niġġieldu, frattant nafu li mulej diġà dawwarna leħ. Diġà beda xogħol tajjeb fina, xogħol ta' grazzja fina. U allura iva ejjew nitennew u nifirħu illi Kristu ħelisna mill-qagħda fejn fil-Vanġel ta' Ġwan jgħidilna illi dak li jemmen fl-iben għandu l-ħajja mimma ma jemminx fl-iben l-għada b'Alla, il-korla t'Alla tibqa' tammar fuqu. Tibqa' tammar fuqu. Ġesu huwa l-emanċipatur tagħna, dak li ħelisna mill-għada b'Alla. Ħelisna bid-dnub u l-konsegwenzi tiegħu, imma huwa wkoll l-eżempju tagħna. Jekk iridu eżempju, apparti minn David, ta' kemm huwa neċessarju għalina li nersqu li Alla bit-talb l-istess Salvatur tagħna. Naraw l-Vanġelu naraw kemm ta' bilħaq kien mixħud tat-talb.
kemm il-darba għadt anke lejl sħiħ fit-talb tiegħu lil Alla. Il-komunjoni ma' missieru għalih kienet l-iprem priorità. L-ikel tiegħi qal huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieri. Alla jieħu pjaċir bina qabel ma jieħu pjaċir b'dak li qegħdin nagħmlu fis-servizz tiegħu. Għalet jieħu pjaċir bina. Hawnhekk allura f'Ġesu għandna mudell għalina bħal f'kull qasam ieħor. Billi nimxu nitkellem mal-missier jum wara jum, nuri li ninsab f'patt mal-Alla. Ninsab Alla beda din ir-rabta bejnu u bejnu, rabta li Alla qed jgħid li saħħaħa, żvolġija, żviluppa billi tismani u ħalli wkoll li jien nisma' leħnek. Ja patt ta' ħbiberija miegħu. Patt ta' ħbiberija. Rikonċiljati miegħu bid-demm tas-salib. Biex inkomplu fis-Salm Alla wkoll ta' lil David għan sod u xewqa sinċira biex ikompli fis-servizz tiegħu. L-intoppi se jinqalgħu l-ostakli huma hemmhekk da mhijiex mixja fuq tapita aħmar lixxa. Alla ma tħanix dik il-weda. Alla jgħid infatti illi dawk illi iridu joġbuh f'din id-dinja se jbagħtu l-persekuzzjoni. Se jbagħtu l-persekuzzjoni. U allura Alla kapaċi jagħtina dan lan sod biex aħna ma nattawx qalbna, dik li nsejħula il-perseveranza tal-qaddisin. Li aħna nibqgħu nippersistu fil-modija tal-ġusti. David hawnhekk qed juri li l-atteġġjament tiegħu, l-attitudni tiegħu lejn Alla hija waħda l-ewwel fiduċjuża. Inkwantu jien differenti ġifieri minn nies li huma edewa tal-Alla. Inkwantu jien bl-imħabba soda u abbondanti tiegħek se nidħol f'darek. Meta tidħol fid-dar ta' ħadd ieħor x'turi dik? Turi dak li jkun għandu pjaċir bik, tajjeb u lest li jilqak fil-intimità miegħu. Id-dar hija post ħajdu hekk sagru għalina l-koll. Ma ntalux il kulħadd. Hija proprjetà privata. Ma David hawnhekk qed jgħid il-fiduċja tiegħu inkwantu jien bl-imħabba soda u abbondanti tiegħek. Dan huwa emilek mulej li inti mhux biss tħallini, imma tistedinni li nidħol fid-dar tiegħek. U wkoll attitudni ta' riverenza quddiem Alla, riverenza, suġġizzjoni. Mhux illa nkellmu bħalli kieku muħat, bħalli kieku mhu xejn, bħalli kieku bniedem bħalna. Dik it-timenza lejn Alla. Il-biża' tal-Alla li huwa l-bidu tal-erf. Illi nġibu f'moħħna min hu ta' bilħaq Alla. Alla huwa dak li l-anġli qaddisa tiegħu jaħtu wiċċhom qudiemu bir-reverenza li għandhom lejh. Fit-tempju mqaddes tiegħek semmil bil-biża' lejk. Wa biża' illi David b'ebda mod qed jibża' illi b'xi mod joffendih l-Alla. Illi b'xi mod il-bissima ta' Alla twarrab minn fuq. Ukoll David jersaq li Alla b'atteġġjament ta' dipendenza. Huwa dipendenti fuqu. Wasit, mexxini fil-ħaq tiegħek minħabba l-dewwa tiegħi. Għamilli l-modija tiegħek dritta qudiemi. Dalra fil-bidu. Essenzjalment it-talba ta' David hija biex Alla jmexxih. Alla ta' bilħaq jmexxina. Dawk kollha li huma mmexxijin mill-Ispirtu tal-Alla dawn huma wlied Alla. Kif imexxina l-Ispirtu Santu? Mhux permessa l-Iskrittura li hu nnifsu kitab inqeda bil-profeti u l-apostli biex tagħna ktieb ta' istruzzjoni biex aħna nkunu nafu x'inhi r-rieda tal-Alla u nfittxu r-rieda tal-Alla ħalli nagħmluha u nagħmluha bl-abbiltà illi jagħtina hu. Wasit mexxini fil-ġustizzja tiegħek minħabba l-edewwa tiegħi. Iva l-edewwa jippruvaw fixklu, jikkritikaw, jagħmlu bsaten fir-roti minn kollox. Frattant ma nistgħux naqtaw qalbna. Alla illi skont Salm 23 u jirrestawra lil ruħi jiggwidani
fil-modijiet tal-ġustizzja minħabba ismu. Alla jrid jonora, jrid jigglorifika lill-ismu stess billi kollu nies f'din id-dinja, nies illi iħobbuh għax hu Alla. Mhux għax Alla jberikna, dik ukoll raġuni, imma l-ewwel qabel xejn irrid nonora lil Alla, irrid inħobbu b'qalbi kollha, b'ruħi kollha, bil-qawwa tiegħi kollha, b'moħħi kollu għax hu Alla. Dik hija raġuni numru wieħed. Ebda ħaġa oħra ma toħdilha posta. Alla għandu jkun maħbub minni għax hu Alla. Alla suprem. Alla li huwa l-kawża, il-fonti ta' kull ma hu, ta' kull ma jeżisti. Alla li għamilni. Alla bir-raġuni qed jgħidlu mexxini fil-ħaq tiegħek. Iggwidani skont is-sewwa tiegħek kif hu rejt fl-iskrittura tiegħek. Alla ma jiggwidaniex billi inħossuna li jdu nagħmlu ħaġa mmorru nagħmluha. Dik hija inti nnifsek li qed tiggwidalek innifsek. U tista' tkun ċert li ħadd tidħol ġo ħajt. Alla irid jiggwidak. Bil-kelma imqazza tiegħek, il-fanala, r-riġlejja, dawl għal-modija tagħna. David ukoll jaf illi id-dnub tal-avversarji tiegħu issa huwa bħal frotta mħassra. Meta n-nies jaħduha kontrina minħabba l-fiti tagħna. Tajjeb, m'għandna ebda raġun noboduhom jew npattuwielhom, anzi, ejja nitolbu lil Alla biex jagħtina qalb ta' modrija lejn dan nies. David qed jiddiskrivihom nies ta' depravità għax m'hemm xejn affidabbli fuq fomhom. Il-parti ġewwiena tagħhom hija l-irda nfisha. Ibna fuq barra kapaċi jidher ċivili, kapaċi jidher edukat. Però xejn fuq ġewwa. Hija frutta mħassra. Il-parti ġewwiena tagħhom hija l-irda nfisha, l-gerżuma tagħhom hija qabar miftuħ, imelsu bil-siena. Il-siena kapaċi jkun ħelu, doċli, ta' zokkor, però hemm il-valenu tas-srieb taħt il-siena. Dak huwa l-bniedem fid-depravità tiegħu. U aktar minn hekk allura il-ġudizzju tal-Alla huwa ċert fuq dawn nies li jibqgħu mingħajr indiema, nies li jibqgħu avversivi li Alla. David vers 10 jgħidlu żommhom bħala ħati u Alla ħalli jaqgħu bl-intriċċi tagħhom stess fil-multitudni tat trasgressjonijiet tagħhom u għaddabhom il-barra għax huma ribellużi kontra tiegħek. Dan għad jiġri. Dan għad jiġri. Fil-ġudizzju finali Ġesu nnifsu għad jgħid lin-nies li anke forsi l-abuha ta' pasi kienu dixxipli tiegħu jgħidilhom tbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen. Jiena qatt ma kont nafkom. Alla waqqat jum, Alla fissa jum li fih se jagħmel ġudizzju minn kulħadd. U diġà tagħna evidenza ta' dan billi qajjem l-ibnu Ġesu minn belli mwiet. Għaliex għax ibnu stess huwa l-imħallef ta' kull bniedem. Hemm żewġ alternattivi għalina allura. Jew lil Ġesu se nkunu nafuh bħala Salvatur minn issa, jew inkella nkunu nafuh bħala l-imħallef tagħna. U gwaj għalina jekk niltaqgħu ma' Ġesu bidejna fidejna, minna ma nkunu imlibsa bil-ġustizzja tiegħu, minna ma nkunu ilqajna il-maħfra tiegħu. Iva ġenajt il-qagħda tagħna mhix hekk. Aħna li dorna lejn Kristu, aħna li ħarisna lejn il-Kalvarju u rajna hemmhekk ir-rimedju perfett li Alla wettaq għall-fidwa tagħna, għall-liberazzjoni tagħna mid-dnub, mill-passjonijiet ħżiena tagħna. Alla allura fil-fedeltà tiegħu jagħti tama ċerta lil uliedu. Imma ntnina fil-għena minkejja l-avversità kapaċi mantnina fil-ferħ iħarisna u jberikna spiritualment. U da kollu skont il-favur sovran tiegħu, mhux għax kien ħana, ma skont il-favur sovran. Favur u favur. Alla għax hekk oġbu
resqek lejh. Alla għaxek oġbu imliek b'kull barka spirituali flimkien ta' smawiet. Alla għaxek joġbu la darba se jgħallek se jżommok ukoll. U se jippreżentak qudiemu perfett. Bla ebda makja, bla ebda difett. Għal glorja tiegħu innifsu. Għax huwa int jgħidlu David, huwa int li tbierek il-bniedem ġust osit. Iddawru bil-favur bħalli kieku b'tarka. Il-favur talla, il-grazzja talla dawwarna, tiċċirkondana, tħarisna. David fit-talba tiegħu allura irnexxielu illi jeleva qalbu, jerfa' qalbu li Alla u fih isib il-ken tiegħu. Bħal David aħna wkoll ikkonvertiti li Alla narfu il Alla u allura għandna ħafna b'xiex nitennew, għandna ħafna b'xiex ta' bilħaq imbirku lil Alla. Dnubietna huma kkanċellati darba għal dejjem. Alla wedni illi mhux se jerġa' jaqla il-kwistjoni tad-dnub bejni u bejnu. Id-dnub li kien qed jisseparani minn Alla dik il-kwistjoni issa tiljata darba għal dejjem. Ebrej 10:17. Id-dnubiet tagħhom u l-legalitajiet tagħhom żgurament mhux se niftakarhom aktar. Xi ħaġa li David tenna fija Salm 32, David kien jaf li huwa maħfur. U la darba maħfur kien se jammar fid-dar tal-mulej għal dejjem. Alla u Alla li sejħilna, li jifhimna, li jgħadirna. Iva, jgħadirna il-għaliex għandna wkoll il-biża' tiegħu. Alla juri il-ħniena tiegħu lil dawk illi jibżaw jidimbu. Alla ma jurix il-ħniena tiegħu il-dawk li jidimbu mingħajr ma jibżaw minnu. Nifhmu għadin? Alla ma jurix il-ħniena tiegħu il-dawk illi jabbużaw mill-ħniena tiegħu. Alla juri l-ħniena tiegħu il-dawk illi jibżaw jidimbu u jiddispjaċihom, jgħalu meta b'xi mod joffendu lill-Alla tagħhom. David kien bniedem meta naqraw is-salmi tiegħu, bniedem meraviljat bil-grazzja tal-Alla. Bir-raġuna u kif konkludi s-salmi inti ddawru bil-favur bħalli kieku b'tarka. Meta Alla għarfu li bnislu kellu jistabilixxi t-tron tiegħu għal dejjem. Ovvjament, qed titkellem dwar ibnu Ġesu bin David kif issejħlu l-Bibja, għax Ġesu għandu d-dixxendenza tiegħu li tmur lura għas-Sultan David. David meta Alla għarfu da baqa' meraviljat. Mar fil-preżenza tal-Alla u qallu min jien osid. Min jien osidi mulej biex wassaltni sa hawn. U dan għadu ftit f'għajnejk. Ġivinti wetna ħafna u għad fadallek xittini. U x'jista' jgħidlek iżjed David, int kbir u ma ħadd bħalek. Jekk m'għandniex dawn is-sentimenti li Alla qed nimmissjaw fil-fidi tagħna. Jekk m'għandniex dak is-sens ta' għaġeb, ta' meravilja, illi Alla tratta miegħi hekk, possibbli Alla tratta miegħi hekk? Tejli imma qegħdin imbagħtu bil-persekuzzjoni u għandna ħafna konflitti u n-nies ħarsu lejna bl-ikraħ. It-tweġiba waħda. It-batija ċkejkna tissa li ddum għal waqt wieħed mhix denja li tkun paragunata mal-glorja li għad tidher fina. L-Apostlu Pawlu jaffermadi dak li bħalissa ngħaddu u mbagħtu minħabba l-isem ta' Kristu, Bibja tgħid illi fl-eternità mhux biss ninsew għaliex xott ta' kull dema minn għajnejna u ta' bilħaq jinkurunana bit-tjieba tiegħu għal dejjem.